Il-familji ta' persuni b'diżabilità qed jaffaċċjaw sfidi ġodda minħabba r-restrizzjonijiet li saru sabiex tonqos l-imxija tal-COVID-19. F'intervista ma' One News, il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, tkellem dwar kif minħabba l-isfidi ġodda li din il-pandemija ġabet magħha, il-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom qed jaffaċċjaw ruħhom ma' sfidi oħra ma' dawk li diġà għandhom. Għaliżda li frotti d-deċiżjonijiet gradwali li ttieħdu pajjiżna qed jikkontrolla tajjeb l-imxija tal-virus. Sissa rnexxielu il-pajjiż iżomm kontroll tal-COVID mingħajr ma jagħmel total lockdown u f'dak ir-rigward hemm jagħti lok għal ċertu familji li anke tkellmu miegħi li forsi joħorġu l-itfal tagħhom dawra bil-karozza. Li dik tagħmel ħafna ġid anke għal well-being, għal mental health well-being tagħhom biex ikunu qed ibidlu naqra l-environment tagħhom. Scicluna tkellem ukoll dwar kif l-awtoritajiet qed jaħdmu qatih kontra l-pandemija fosthom miżuri għal dawk il-persuni b'diżabilità li waqfu jaħdmu għaliex huma meqjusa vulnerabbli u allura jeħtieġ jieħdu l-prekawzjonijiet minħabba l-imxija. Is-Sur Scicluna appella sabiex jiżdied il-kuntatt li jsir mal-qraba ta' persuni b'diżabilità. Naf li ġat jingħataw dik l-attenzjoni ma kelli ġenituri li tkellmu miegħi u mhux kulħadd qed jingħata dik l-attenzjoni u anki persuni b'diżabilità oħra li jew il-familjari tagħhom li jkollhom bżonn ta' l-assistenza u anki assistenza psikoloġika dik tingħatalhom ukoll. Scicluna appella li jekk hemm reġistri tal-persuni b'diżabilità, l-awtoritajiet jistgħu jkunu proattivi u jagħmlu komunikazzjoni magħhom sabiex jgħinu f'dan iż-żmien diffiċli. Ikkonkluda li minħabba li m'hemmx ċertezza meta ser nerġgħu lura għan-normal, iktar kemm jgħaddi żmien il-frustrazzjonijiet u tbatijiet fost il-familji persuni b'diżabilità iżjed jiżdiedu.